Inxammru l-kmiem biex ngħinu lil min li żjed għandu bżonn. Ex-tqal l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna waqt iċ-ċelebrazzjoni djoċeżana fil-Festa Liturġika ta' Kristu Re li saret fil-Bażilika Minuri Kristu Re ta' Raħal Ġdid fejn fid-diskors tiegħu fakkar biex kulħadd jirrispetta lil ħaddieħor. L-Arċisqof kompla jgħid li hawn nuqqas ta' ugwaljanza fid-drittijiet għall membri kollha tas-soċjetà u fakkar fi kliem Ġesu fejn kien qal li kull ma tagħmlu miegħi għandkom tagħmluh ma' ħaddieħor u b'hekk qatt m'għandha ssir distinzjoni bejn individwu jew ieħor, anzi għandna nuru l-imħabba lejn xulxin. Charles J. Scicluna qal li hemm bżonn li dawk fl-ogħla pożizzjoni jużaw il-poter għal ġid tal-komunità u mhux dak personali. Il-politika tajba jgħid il-Papa Franġisku qiegħda hemm għas-servizz tal-ġid komuni. Iċ-ċelebrazzjoni ta' din is-sena kienet waħda b'differenza hekk kif ma saritx il-purċissjoni annwali sabiex kollox isir skont il-miżuri relatati mal-pandemija. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm fost oħrajn l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, id-Deputat Edwin Vassollo u l-Kunsillier Ivan Bartolo.